Bniedem konvint minn dak li jagħmel tal-qalb u bniedem li fi żminijiet qiebsa irnexxielu jaqqad pajjiż. Kliem tlieta minn nies li fl-istess żmien li Cenzo Tabone kien qed iservi fil-kabinett tal-1987 kienu qed iservu bħala segretarji parlamentari Joe Cassar, Ninu Żammit u John Rizzonaudi. Joe Cassar fisser ma' Net News kif Cenzo Tabone sar jafu permezz ta' missieru għax kienu ħbieb u eventwalment spiċċaw jaħdmu flimkien fl-istess kabinett. Spjega wkoll kif Cenzo Tabone kien anke tabib tal-għajnejn fil-Parlament. Fil-Parlament kien dejjem jara l-għajnejn ta' kulħadd min kien ikollu xi ħaġa f'għajnejh jew iħoss xi ħaġa kien imur jgħidu. Niftakar darba f'nofs il-Parlament fuq it-tapet, id-dibattitu sejjer u jara għajnejn tal-orisant f'nofs il-Kamra fl-aħħar mur m'għandek xejn f'għajdejk. Ninu Żammit fisser lil Cenzo Tabone bħala bniedem li kien jagħti kontribut f'kull diskussjoni li kienet tinqala kif ukoll kien bniedem li jgħin lill-poplu. Cenzo kien bniedem li veru ħadem għall-partit, però li se taħdem Cenzo kien għall-poplu Malti. Awċi u Malti kollu kemm hu rispettivament mill-kulur politiku tiegħu. Cenzo kien bniedem tal-qalb. John Rizzonaudi spjega li minkejja li Cenzo Tabone kien it-siju tal-mara tiegħu kien ukoll kollega perswas minn dak li jagħmel u bniedem ta' fidi kbira nisranija. Bniedem nisrani ta' fidi kbira u li kien lest dejjem biex fejn għandu dritt fejn il-verità jibqa' mixi warajja ma jaqtax qalbu. Dawn it-tlieta minn nies kienu flimkien ma' Cenzo Tabone biex kitbu l-istorja ta' pajjiżna wara żminijiet qiebsa li Malta għaddiet minnhom, żminijiet li fihom fost l-oħrajn kienet medda d-demokrazija.